F'sena rekord ta' qabdiet, id-dwana qed tkompli żżid il-kapaċitajiet tagħha. Dan permezz ta' fondi mill-Unjoni Ewropea biex timmodernizza l-faċilità tagħha fil-Port Ħieles, kif spjegalna d-direttur fid-dwana George Sherry. Li jiena għal-bosta snin naħdmu bi scanners fid-dwana biex niskenjaw containers jew nkella affarijiet oħra li jkunu għaddejjin mill-portijiet tagħna. L-scanners però li kellna ovvjament qdiemu u ħadd okkażjoni biex teppjajna fondi mill-Unjoni Ewropea sabiex permezz ta' dan konna nistgħu nagħmlu investiment ġdid. Dan l-apparat ġdid li jiswa 2 miljun euro se jgħin lill-uffiċjali ta' dwana f'ħidmithom. Uffiċjali li ta' kuljum jassu l-vapuri deħlin u ħerġin u jażlu numru ta' containers biex jittieħdilhom X-ray. Proċess li josservaw breqqa u jekk ikun hemm suspett ta' oġġetti illeċiti u ta' kontrabbandu, il-container jiddaħħal fil-faċilità tagħhom għal tfittxija tal-kontenut. Speċjalment anke din is-sena kellna kisbiet sostanzjali ta' prodotti li varjaw bejn droga, sigaretti u affarijiet folots u ħafna affarijiet oħra wkoll. U naħsbu illi anzi aktar milli naħsbu nemmnu li b'dan l-investiment se nkunu qegħdin intejbu l-andament tagħna. Minkejja li l-2017 kienet sena tajba ħafna, Sherry spjega li d-Dipartiment qed jittama li sena d-dieħla tkun saħansitra aħjar. Illi permessa dal-investiment anka għasek qegħdin nittamaw illi konna suċċessi aħjar għalfejn għax hemm l-investiment mhuwiex xi ħaġa kapriċċjuż imma għamilnieh għax kellna bżonn nagħmluh u għax nemmnu li għażilna l-aħjar teknoloġija li hawn bħalissa fis-suq li permezz tagħha jista' il-każ li tina riżultati aħjar.